Bil-kitba u l-qari niskorja huwa programm ieħor tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu li jfittex li jqarreb tfal sportivi lejn il-qari, bħalma naraw f'din ir-rokna. Dal-proġett huwa immirat għal tfal li qegħdin fir-raba' u fil-5 sena tal-iskola primarja u qegħdin noffru l-programm ukoll għal studenti tal-iskola medja. Meta noħorġu ċ-ċirkolari insaqsu lill-iskejjel li ma lingwa jippreferux l-Ingliż jew lill-Malti. Dan l-aħħar qed ninnotaw li l-iskejjel qegħdin jażlu aktar il-lingwa Maltija. Mbagħad x'in l-iskejjel identifikaw il-lingwa aħna nippreparaw ir-riżorsi min-naħa tagħna u bekk il-programm jibda b'dik il-lingwa partikolari. Is-sessjoni tkun twila madwar siegħa u nofs, ikun hemm 3 kwarti fi-dressing room jew fil-librerija u 3 kwarti l-oħra fil-ground. Fis-sessjoni tal-litterizmu naqraw flimkien, nitkellmu dwar il-kotba, l-istudenti jaqsmu l-opinjonijiet tagħhom dwar l-istejjer, u mbagħad fil-ground flimkien mal-coach ikollhom ftit eżerċizzji relatati mal-futbol u naturalment partita qasira. L-għan tal-programm huwa li permezz tal-futbol irresqu tfal iktar viċin tal-ktieb. Ovvjament naraw li kien hawn nuqqas bħala kotba tal-futbol bil-Malti u bekk għamilna anke riżorsi. U huwa programm li aħna ngħid għalija jien ukoll li jiena pionier ta' dal-programm meta kont żgħir kont inħobb naqra, però ma kontx insib kotba tal-gosti tiegħi. U bis-saħħa ta' dal-programm naħseb irqatt ukoll dak li xtaqt jien meta kont żgħir u ħafna tfal naraw l-entużjażmu tagħhom f'dak li nagħmlu li bis-saħħa tal-futbol ukoll jersqu tant viċin tal-ktieb. Bil-qari u l-kitba jiskorja tfal isibuh programm interessanti ħafna. Għal fatt li nagħmlu l-ewwel siegħa fejn ikun qegħdin fid-dressing room fejn hemmhekk nibdu naraw u nitħarġu wkoll fuq ċertu affarijiet fejn nikdbu naqraw bis-saħħa tal-futbol u affarijiet anke oħra sportivi relatati. Huwa programm holistiku fejn anke nidħlu wkoll fuq nutritionist, programm li tista' tgħid jolqot ħafna aspetti. U mbagħad hemm il-parti fejn noħorġu barra li jkunu qed jistennuha ħafna li flimkien nirridu ngħidu li fid-dressing room ġaj jkunu libsin uniformi biex ikunu iktar f'ambjent ta' futbol bil-kit ġifieri tal-futbol u mbagħad immorru nitħarġu dik il-logħba li tant iħobbu wkoll b'xi ftit taħriġ qabel u dejjem nispiċċaw partita li jkunu qed jistennuha minn ħin għal ieħor. Iva, naraw progress tajjeb ħafna, nagħmlu l-assessjar fil-bidu qabel ma jibda l-programm, jiġifieri u wara li jispiċċa l-programm nerġgħu nagħmlu dak l-istess assessjar. U s'issa milli qed naraw kien hemm percentaġġ qawwi ħafna ġifieri madwar 80%, 90% ta' tfal itejbu l-livell ta' qari tagħhom. U dak huwa sinjal tajjeb ħafna anke għalina. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.